Il-vot b'saħħtu favur il-ftehim kollettiv il-ġdid tal-għalliema mill-ħuq mal-gvern ikompli jagħti kuraġġ lill-għalliema biex ikomplu bil-ħidma tagħhom la darba u ftehim sodisfaċenti għalihom. Dan qalu l-President tal-Unjon tal-Għalliema l-MUT Marco Bonnici fi tweġiba bil-miktub lil One News meta mistoqsija r-reazzjoni tiegħu għal ftehim li nkiseb. Waqt li qal li dan kien proċess ta' negozjati li kien ilu għaddej sena u nofs, Bonnici qal li f'dan iż-żmien dejjem ħarisna lejn kif l-edukaturi se jkunu stmati fil-ħidma tagħhom biex ikomplu jagħtu l-aqwa servizz lill-istudenti. Dan wara li l-MUT qalet li 92% tal-membri fih dana ivvutaw favur dan il-ftehim kollettiv li huwa applikabbli għall-għalliema kollha fl-iskejjel tal-Gvern u tal-Knisja. Il-vot wassal biex l-MUT formalment informat lill ministru responsabbli mill-edukazzjoni, Clifton Grima, biex jipproċedi bil-proċess tal-iffirmar tal-ftehim, filwaqt li l-istess union irringrazzjat lil daw kollha involuti biex jinkiseb tali riżultat. Ftit wara li tħabbar dan kollu l-Prim Ministru Roberta Bela kien innota kif il-Gvern żamm kelmtu biex jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-edukaturi b'mod sinifikanti u kien irrimarka kif l-edukazzjoni hi waħda mill-pilastri li l-Gvern se jkompli jaħdem fuqhom u qal li se jkompli jibni fuq kondizzjonijiet li jxirqu aktar lil ħaddiema b'mod partikolari permezz ta' titjib fil-pagi. Bonnici nota l-parteċipazzjoni attiva ta' ħafna edukaturi li wrew interess permezz tal-konsultazzjoni qabel waslu għal vot u eventwalment għall-iffirmar tal-ftehim.